Il-kwalità tal-ilma għall-awm fil-Gżejjer Maltin huwa fost l-aqwa fl-Unjoni Ewropea kollha kemm hi. Dan jirriżulta minn rapport li ħarġet l-Aġenzija Ewropea għall-Ambjent flimkien mal-Kummissjoni Ewropea li ġie ippubblikat il-ġimgħa. Dan ir-rapport huwa bbażat fuq analiżi tal-baħar kollu li jdawwar il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea u li saret is-sena l-oħra. F'dan ir-rapport ħareġ li aktar minn 94% tal-baħar tas-87 bajja li hawn madwar pajjiżna huwa ta' kwalità eċċellenti. Dan ifisser klassifikazzjoni ta' 82 minn 87 bajja li hemm f'Malta u f'Għawdex. Dan ir-rapport jgħidlu wkoll li 5 bajjiet oħra madwar il-pajjiż huma tajbin jew suffiċjenti. Ir-rata medja tal-kwalità tal-ilma tal-hawn fl-Unjoni Ewropea hija inqas mir-rata ta' pajjiżna. Dan hekk kif ir-rata medja ta' kwalità eċċellenti fl-ibħra għall-hawn fl-Unjoni Ewropea hija ta' 85.7%. Hawnhekk id-differenza meta mqabbel ma' pajjiżna hija ta' 8.5%.